Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi-8:30 dejjem fuq One. Kruċjali bżonn juża u se tiddistingwi bejn dawk li huma serji u dawk li m'għandhomx ikollhom irwol f'dan is-settur. Kienu dawn il-kliem li bihom l-avukat Mary Elisa Ġus iddeskriviet ir-riforma li qed tiġi proposta permezz tar-regolamenti mħabbra mill-Gvern biex jidħol l-obbligu ta' liċenzja għal kuntratturi li jaħdmu fit-twaqqih l-iskavar u l-bini. Kollox jibda minn viżjoni li jkollu kuntrattur u kuntrattur bħal kull professjonist ieħor għandu iġor miegħu responsabbiltà li minnu serju dik ma tbeżżawx u importanti ħafna illi din il-liċenzja se tkun importanti għaliex se tiddistingwi dawk li huma serji u dawk li m'għandhomx ikollhom irwol f'dal-qasam. Anke l-Kamra tal-Periti laqgħet b'sodisfazzjoni il-proċess ta' konsultazzjoni pubblika dwar regolamenti proposti favur l-obbligu ta' liċenzja l-kuntratturi li jaħdmu fit-twaqqih l-iskavar u l-bini. Il-President tal-Kamra tal-Periti, il-Perit Andrej Pizzuto, spjega li dawn ir-regolamenti huma ta' bżonn biex ikun hemm aktar infurzar u responsabbiltà. Fatt li wasalna f'dan l-istadju fejn hemm draft turi biċ-ċar li l-Gvern huwa on board mal-bżonn li ssir di. Ġifieri forsi kien hemm il-biża' li ma kienx hemm aptit politiku biex dawn it-tip ta' affarijiet isiru, però naħseb din issa m'għadix concern għax il-Gvern irrida għax ovvjament ħareġ id-draft. L-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin l-MDA qalet li mhux se tħalli kuntratturi jibqgħu membri tagħha jekk dawn ma jkollhomx il-liċenzji ta' żmien stipulat fil-liġi, filwaqt li se tkeċċi lil kwalunkwe membru li jkollu liċenzja revokata mill-awtorità konċernata. Il-President tal-MDA Michael Stivala qal li l-MDA ħerqana għall-implementazzjoni ta' dan l-avviż legali. Waħda mill-affarijiet li qegħdin naraw pożittiv hija li ħajkollok assigurazzjoni obbligatorja fuq il-kuntratturi li jridu jagħmlu insurance biex jipproteġu lil terzi persuni, lil ġirien u għandek ukoll obbligu li tagħmel insurance għal ħaddiema. Aħna naqblu ma' kull oġġett li iżid is-serjetà fl-industrija tagħna. Intant l-avukat Mary Elisa Ġus tkellmet dwar kif kuntrattur għandu jkollu l-għarfien adegwat tal-standards u r-regolamenti bażiċi tas-saħħa u s-sigurtà, speċjalment il-kodiċi tal-prattika. Dr. Ġus iddeskrivi l-azzjoni mill-Gvern bħala wirja tal-impensa biex dawk li ma jirrispettawx ir-regolamenti marbuta mal-iżvilupp ibatu l-konsegwenzi. Se jiddaħlu multi u dawk li jwebsu rashom għandhom il-konsegwenzi. Każ li persuna ma jimpurtaħiex u trid tkompli bl-offiża, allura nseħħulu reat kontinwat, hemm biss kważi 5,000 imposti fil-ġurnata. Allora din innemmen illi hekk issaħħet iżjed l-Aġenzija tal-Kostruzzjoni. Anke l-President tal-Kamra tal-Periti esprima sodisfazzjon għal fatt li f'ċertu ċirkostanzi tista' tiġi revokata l-liċenzja. Jekk inti mbagħad m'għandekx skills, il-fatt li inti għandek id-deterrent ħajkollok l-interess inti stess li titgħallem u tupgradja l-istaff tiegħek u l-impjegati u tgħallimhom biex jagħmlu xogħol sew. Għax int ma tridx titlif għal-liċenzja għax il-konsegwenza finanzjarja ta' dik it-telf, apart il-multi, eċetera, ħajkunu sostanzjali. So għalhekk importanti li din ir-riforma ssir. Ir-regolamenti li tħabbru mill-Ministru Stefan Zrinzo Zoppardi issa din għal konsultazzjoni pubblika. Il-proċess ta' konsultazzjoni pubblika hija importanti ħafna. Għalfejn, għaliex dik toħroġ it-trasparenza. It-trasparenza fir-regolamentazzjoni li se tkun qiegħda tiġi implementata iktar quddiem u bekk trendija iktar realistika u iktar effettiva.